Mal-Luqa l-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li biċ-ċifri ppreżentati minn Tonio Fenech f'eżerċizzju ta' malajr li jagħmel il-Partit Nazzjonalista, Gonzi PN qed jammetti li jekk se jerġa' jitla' fil-gvern se jkun qed iżid it-taxxi. Attwalment il-gvern qed jgħid li l-piż tat-taxxi huwa ta' 35.5% u qed jistma' li fil-legislatura li jmiss se jkun ta' 37.5%. Għal kull €100 taxxi li qed ħallas illum, il-Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi qed jgħidu li matul din il-leġislatura ħad tispiċċa tħallas €106. Nerġa' nirrepeti. Għal kull €100 taxxi skont il-kalkoli tal-Gvern preżenti illi qed itħallas illum, sal-aħħar tal-leġislatura li jmiss ħad tkun qed itħallas €106 f'taxxi. Ifisser dan il-Gvern qed jammetti hawnhekk li ħajkun qiegħed iżid il-piż tat-taxxi. Fil-waqt li l-poplu qed jipproponulu programm li se jiswa €1 fil-5 snin li ġejjin pajjiżna se jkun qed jixtri €1.8 biljun f'żejt u xi ħadd se jkun qed jieħu l-commission fuq dak iż-żejt, qal Joseph Muscat. Fakkar kif dan il-Gvern għal 3 darbiet ma marx għall-gass u baqa' jiddependi fuq l-iktar żejt li jniġġes. Tmur fl-istimi ta' dan il-Gvern ma ssibx ċentesmu wieħed iddedikat għal dan il-famuż pipeline li jfisser dawn in-nies iridu jibqgħu jaħdmu biż-żejt, dawn in-nies iridu jibqgħu jaħdmu biż-żejt. Dawn l-affarijiet jikxfu lil min għandu interess illi pajjiżna ma jmurx għat-teknoloġiji aktar notfa illi jassiguraw aktar ambjent nadif u li huma tajjeb għal bwiet tal-poplu Malti u Awċi. Din is-sitwazzjoni tikxef in-nuqqas ta' għaqal u l-politika tal-irkanti li jimxi biha dan il-Gvern, politika li mhux se jkun qed jadotta l-Partit Laburista. Aħna qegħdin hawnhekk għal politika tar-responsabilità li ħanwedu biss u ħanipproponu biss dak li nafu li żgur jista' jitwettaq u li l-pajjiż jiflaħ għalih. U għalhekk il-proposti tagħna huma bbażati biex inkabbru l-ekonomija huma proposti meqjusin illi jgħinu lil nies foqsma differenti. Joseph Muscat elenka diversi proposti li ħabbar il-Partit Laburista intiżi mhux biss biex jgħinu jinċentivaw lill-individwi, iżda li fl-aħħar mill-aħħar jgħinu wkoll l-ekonomija ta' pajjiżna. Idejat li l-poplu ma jiswax flus. Idejat illi għandhom iżbuħija u s-saħħa tagħhom fli liberaw il-potenzjal. Idejat li mhux tal-li ma jiswewx flus, tal-li taqla l-flus minnhom bħala stat. Tista' toħloq dik is-soċjetà li aħna rridu ngħixu fiha. Soċjetà tal-idejat, soċjetà li tista' timxi l quddiem, soċjetà fejn tillibra l-potenzjal ta' kulħadd. Joseph Muscat saħaq li l-poplu għandu għażla ċara ħafna qudiemu bejn minfalla l-miri ekonomiċi kollha fl-aħħar snin kif qed jgħidu anke aġenziji barranin ta' kreditu jew bejn min irid iġib bidla fid-direzzjoni bi gvern ta' kulħadd li jaħseb f'kulħadd. U l-poplu Malti u Awċi ħajjejt ħaġa waħda. Fallejtu kull mira fil-5 snin li għaddew, bliema mod nistgħu nafdawkom għal 5 snin illi ġejjin.